Il-kumpanija Multi Packaging Limited li ilha topera fis-settur tal-manifattura għal dawn l-aħħar 55 sena qed tinvesti 5 miljun u 200,000 euro biex issaħħaħ il-ħidma tagħha. Waqt żjara li għamlet il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Malt Enterprise Gert Farrugia, ġie spjegat li l-kumpanija qed tinvesti f'infrastruttura ambjentalment sostenibbli u li tipprovdi aktar effiċjenza fl-enerġija konsmata u fl-operat. Il-kumpanija rċivit lajnuna minn Malt Enterprise biex setet għamlet dan l-investiment. Il-Ministru Dalli saħqet li l-pandemija uriet kemm dan is-settur huwa reżiljenti u fakret li l-Gvern se jkompli jaħdem biex jattira investiment ġdid u jkompli isaħħaħ dan il-qasam. Il-politika tagħna hija mifruxa fuq 3 binari, dak li insostnu l-industrija u l-impjiegi eżistenti b'mod partikolari f'dan iż-żmien ta' pandemija, li nattiraw investiment ġdid u li ngħinu kumpaniji eżistenti biex jinvestu aktar. U dak li qegħdin nagħmlu permezz tal-Multi Packaging Limited. Qegħdin naraw li nissapportjaw l-investiment ta' aktar minn 5 miljun euro biex din il-kumpanija mhux biss iżżomm il-business li għandha imma tkabbar il-business anke lejn swieq barranin. Il-kumpanija timpjega ma' 80 ħaddiem u għandha rwol kruċjali għas-suq lokali. Il-General Manager tal-kumpanija Brian Muscat iddeskriva ż-żjara tal-Ministru Dalli bħala waħda li timliħ b'kuraġġ. Għana nimmanifatturaw u anke nissupplixxu il-kumpanija u l-ewlin ġewwa Malta. Naħseb iż-żjara tal-Ministru timlina b'entużjażmu għax fiha qed naraw għajnuna li flimkien magħha u flimkien mal-Malt Enterprise irridu naraw kif flimkien dan is-settur inġibuh aktar importanti, inġibuh aktar b'saħħtu biex ovvjament ikun pilastru għall-ekonomija Maltija.